F'dadija negattiva l-Partit Nazzjonalista prova jattakka r-rapport tal-Caritas li għalkemm wera li għatem ħidma x'issir indika li l-miżuri tal-Gvern qed iħallu l-frott fost il-familji bidħul baxx. Id-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici qalet biss li r-rapport jgħid li l-faqar qed jiżdied. Sfortunatament ngħid illi dan ir-rapport jikkonferma illi l-faqar ġewwa pajjiżna qiegħed jiżdied. Però r-rapport ma jgħidx hekk u saħansitra jirrikonoxxi li n-nies f'riskju ta' ċaħda materjali naqsu tul is-sena li għaddiet, riżultat ta' qatt ta' miżuri tal-Gvern. Wara li sejħet lill-midja biex tgħidilhom li żdiet il-faqar, skont ir-rapport, Mifsud Bonnici ma setgħetx tikkwota fejn ir-rapport jgħid hekk. L-istudju ma jgħidx dwar kemm huma l-familji illi qegħdin f'riskju ta' faqar. Ġala darba Mifsud Bonnici kellha tammetti dan, staqsejna minn fejn qed iġiba din li l-faqar żdied. Weġibna d-deputat Robert Kutajjar. Imma għandek statistika? L-ewwel diġà tkellem Robert u qal u Robert tkellem dwar forsi statistika ma jimpurtax. L-importanti huwa programm elettorali tal-Partit Laburista mhux statistika. Miżbut jiġiġ, forsi tisma' ftit ir-risposti tagħna. L-in-work benefit, it-tapering tal-benefiċċji u r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija il-kol kienu deskritta bħala miżuri importanti mir-rapport. Mifsud Bonnici ma taqbilx. Ma daw il-miżuri li semmejtlek dawk tafgħu n-nies fil-faqar ġifieri. Qed jirriżulta minn dan l-istudju għadek ma qrajtux jidher il dan l-istudju. Ma qrajtux. Skonti, il-Gvern għandu għaliex jinkwita wkoll għaliex raħsu l-kontijiet tal-enerġija. Jiġifieri il-Caritas meta ħarġet b'dawn il-figuri, meta ħarġet dawn iċ-ċifri, ikkonsidrat ukoll illi kellek tnaqqis fil-tariffi tal-enerġija u dan b'saħħa wkoll tal-interconnector illi fil-fatt għamel il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri ara kemm inkonna nkunu qar illi kieku illum allura għandek kontijiet diġà sfortunatament il-prezzijiet tal-illi. Żgur għax kun hemm il-Partit Nazzjonalista kienu jseqgħu il-Gvern Laburista għandu biex jinkwieta ħafna. Imbagħad in-nuqqas ta' biltà ta' Mifsud Bonnici spikka meta mitluba tgħid x'għandu maħsub il-Partit Nazzjonalista. Fosthom jekk bi Gvern ta' Simon Busuttil kienux jitħallsu kontijiet ola jew orħos. Ma nafx, ġifieri kieku l-Partit Nazzjonalista, ġifieri kieku llum il-Partit Nazzjonalista mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, ġifieri il-familja taħallsu kontijiet iktar jew kontijiet orħos milli jitħallsu l-lum. Kieku waqgħu kiser siequ. Is-sitwazzjoni hija din li hi llum. U minkejja l-kritika tagħha dwar il-faqar, Mifsud Bonnici ma tafx fejn trid tmur fuq is-suġġett. U allura dan l-istudju. Għandek stima. Dan l-istudju. Jien missa nkun preżuntuża bħal